Nselmulkom għal programm ieħor. Illum magħna għandna ħajkonna Sur Clint Flores. Mela s-Sur Clint Flores huwa ekonomista b'esperjenza b'interess ewlieni fl-ekonomija kenjesjana, se jispjegalna x'inhi, u tal-imġieba, il-politika internazzjonali u d-diplomazija. Huwa għandu Masters of Science fl-ekonomija u finanzi mill-Università ta' York fir-Renju Unit. Mela qabel ir-ritorn Malta serva bħala ambaxxatur tal-Kumitat Politiku u tas-Sigurtà mar-Rappreżentanza Parlamentari ta' Malta għall-Unjoni Ewropea. Nilqgħu magħna Clint. Nselmulek Clint. Qed tisma'na? Insellimlek Mario, nsellem lilek Rita wkoll u grazzi ħafna ta' din l-istedina li hija verament apprezzata. Iva nismakom u grazzi wkoll tal-introduzzjoni u niskuża ruħi magħkom jekk xi kultant forsi anke jekk ikun hawn daqsxejn inpen u tradizzjoni Maltija x'għandna l-festa hawnhekk. U apparti minn hekk xi kultant għandna daqsxejn usage żejjed xi xogħlijiet fuq il-cable tal-internet tad-dejja, xi kultant ikun hemm xi microseconds li jintilef. Jien smajtek issemmi Mario, ma nafx jekk tridx nespandi. Mela le Keynesjana tal-ekonomija Keynesjana u nieħu spunt ukoll. Għax il-ġimgħa l-oħra kont fuq programm lokali Malta, fuq stazzjon lokali. U bdejt nipprova spjega x'jiġifieri li tagħmel deficit for a purpose. U isu ħafna nies ishom x'qed jippromovi dan raġel x'inhu jgħid. Ara bażikament infatti u għalhekk ħanispjega. L-ekonomija Keynesjana jgħidu jew ma rridux irridu nammettu illi il-macroeconomics kollu li għandna magħna li nistudjaw li fl-iskejjel l-università, secondary, whatever, bada kollu minn ekonomista li huwa John Maynard Keynes. Dan huwa ekonomista li huwa Angliż, kien filosofu wkoll u ħareġ bl-idea tal-General Theory of Money, Interest and Employment. U l-ktieb tiegħu kien għamel suċċess enormi, notwithstanding li l-ktieb minnu nnifsu nara ftit naqra lawżin bħala ktieb. Imma il-kunċett matematiku tiegħu wellet dak li nafu llum li huwa l-macroeconomics kollu. U tgħidli kemm qed titkellem tqil inti fuqha din. Ħanajdlek x'inhi d-differenza. Mela qabel beda Keynes, qabel ġie fix-xena Keynes fl-1930. Qabel l-ekonomiji kienu jgħidu isma' is-suq jaġġastja jekk għandek kriżi n-nies jitilfu x-xogħol, is-swieq jaġġastjaw ruhom u jieħdu snin biex jaġġastjaw. Ġifieri inti meta tkun ħaddaqqa fl-ekonomija da bħal meta ħaddaqqa fuq spaltek fuq darek. Titil ħin inti għandek dbenġila u għaddum biex tgħaddilek. Allura meta Keynes kien ġib il-kunċetti tiegħu tal-ekonomija kien qal isma' aħna m'għandniex għalfejn noqogħdu nibbilanċjaw il-kotba fis-sena. Aħna nistgħu nibbilanċjaw dawk il-kotba fuq ċiklu, ġifieri aħna meta noqogħdu nitkellmu għax deficit u dejn. M'hemmx għalfejn bilanċjaw fuq sena meta għandek pereżempju kriżi finanzjarja meta għandek pandemija bħalma kellna aħna, dak iż-żmien kellek il-Great Depression, kien crashjaw il-markets is-swieq finanzjarji. Kien qal isma' ejja nħallu l-gvernijiet jidħol jonfoq iktar, jidħol mal-privat, jistimula public-private partnerships fuq ċiklu. Sakemm inti tagħti naqra żejt l-ekonomija, terġa' toħloq il-konfidenza, rġajt stimulajt l-investiment privat, stimulajt il-konsum, u kien ħoloq huwa dak li jgħidulu kien ħareġ dak li jgħidulu il-multiplier effect. X'inhu dan? Ġifieri inti jekk pereżempju tfajt €100 fl-ekonomija, dik il-€100 mhix ġast €100 fl-ekonomija, x'inti meta dik il-€100 qed tgħaddi minn ħanut għal ieħor qed timmultiplika. Pereżempju jekk jiena tajt €100 lil tal-laħam. Tal-laħam marbija għandha jimmangeri, nefaq €80, la jimmangeri marbija għand ħanut ieħor u nefaq €60, sakemm tintilef.
Allura qisek sakemm tintilef dik il-100 euro tibqa' dejja minn stage għal ieħor ma tibqax 100 euro, ġifieri inti qed tagħti żejt l-ekonomija. U dejjem għadt li jisma' meta għandek kriżi bħalma kien hawn, il-kriżi tal-pandemija, il-kriżi tal-gwerra tal-Ukrajna u r-Russja, għax ismi ġie naqra sinonimu miegħu ma' l-Ukrajna u r-Russja wara x-xogħol li għamilt hemmhekk. Il-gvern għandu jidħol u b'intelligenza u b'mod għaqli id-deficit jindirizzah biex l-impatt ekonomiku ma jkunx daqshekk u mbagħad meta jkun hemm żminijiet tajbin, meta jkun hemm pereżempju l-ekonomija sejra tajjeb u żminijiet aħjar, jiġbor il-flus u jerġa' jħallas dak li għamilt. U dil-ġimgħa spjegajta bħal meta jkollok familja, jkollok istanza, problema ġo familja, għandek problema tinkam, inti batti il-credit card, briġġajt il-finanzi tiegħek, użajthom mod għaqli għall-affarijiet tiegħek, u mbagħad jekk pereżempju int tħossok aħjar, qed taħdem iktar, qed taqla aktar u dak tibda tħallashom bil-mod. Tgħidli tajjeb, fimni, ideali ma nqogħdux nisselfu u nagħmlu dat tip ta' deficit u djun, imma jekk ikun hemm bżonn fi żminijiet ħżiena li jsir hekk biex ma ntilfux impjiegi u iżżomm l-ekonomija għaddejja u kulħadd qed jieħu biċċa u jiekol biċċa, huwa importanti li tagħmilha. U spjegajt ukoll kif għadlek Mario illi aħna qegħdin taħt sorveljanza anyway bħala pajjiż għax aħna parti mill-Unjoni Ewropea, parti miż-żona euro x'għandna l-munita euro u meta jkollok il-munita euro inti qiegħed aktar taħt sorveljanza għax għandek il-governanza tal-munita li titiżżomm magħha. S'issa jidher li l-gvern b'xi mod anke minħabba surpluses li konna minna qabel bħala pajjiż jidher li sejr tajjeb u jista' jintervjeni x'għandu naqas spazju. Ekku, issa din id-deficit for a purpose sewwa, naturalment issa rajna għax dik waħed saqsilek l-aħħar domanda imma peress li bdejna bija ħammar l-aħħar domanda. Peress li id-deficit for a purpose issa ħanejdu hekk rajna li ħriġna minn sentejn minn pandemija, ġifieri issa ħanitlu fi gwerra, ġifieri dina ħadeqpa' kemm tista' tiġġebbed din? Ħadeqpa' tiġġebbed sakemm fl-aħħar ħatenfaq għall-bużija nimmaġina jien. Ara li jista' jagħmel il-gvern huwa waħda Mario. Il-gvern kellu spazju għax inti għandek fil-Stability and Growth Pact tal-Unjoni Ewropea jgħidlek illi inti ovvjament ma tistax taqbes id-dejn ta' 60% tal-ekonomija u dan huwa ratio Mario, da jaqbadlek id-dejn. Jagħmel division b'mod faċli, simple division bil-cake, bil-GDP ta' Malta, pereżempju, u joħroġ pereżempju dak il-figura ta' 60%, jew pereżempju jkun 50%. Issa, jekk inti d-denominator tal-ekonomija jiċkienlek, ovvjament jekk fuq jibqa' kostanti ħajjiżdiedlek ir-ratio, allura id-deficit u d-dejn ħajkun li qiegħed ikbar. Allura hekk bdejna ngħidu l-gvern għandu jagħmel deficit għandu jagħmlu b'mod li biex ikompli jkabbar l-ekonomija biex inti dak ir-ratio iżommu baxx ma tistax tara minnaħa accounting point of view biss. Mbagħad ovvjament dak toffsettjah wara. Issa il-gvern li għamel huwa dan, mela meta kien hemm il-pandemija, isu beda jħalla il-pagi tas-settur privat. Għax beda jagħti dak il-wage supplement, daħal biex iħallas il-pagi ta' retail, ta' turizmu, ta' dawk li għalqu, u issa beda jagħmel phasing out jew għamel phasing out ta' dak il-wage supplement. X'ġara? Kieku ma kenniex il-pandemija, l-gvern ma kienx ikollu fejn joqgħod jerġa' jidħol b'interventionist approach biex joqgħod jissussidja pereżempju il-qmuħ, għax il-qmuħ spara l fuq minħabba l-kwistjoni tal-gwerra u il-fuel ukoll. Il-fuel qed ngħidu l-petrol, id-diesel, da kollha qed jidħol. Però din rajnija anke qabel, ġifieri ġejja anke mill-COVID era li jolew il-prezzijiet tal-qamħu kif ukoll taż-żejt. Imma dik biex niftehmu wkoll u dik kelli naqra t-teorija tiegħi meta kont Brussell u l-bieraħ għamilt post fuqha u ħansemmiha wkoll. Dan li ġara ħafna mill-problemi tal-prezzijiet, l-Unjoni Ewropea hija dipendenti u realizzati li hija dipendenti fuq il-pajjiżi Asjatiċi. Xiġifieri.
Ġifieri, meta kellna l-problema għas-supplies, għall-masks, indunat illi di m'għandha xejn. Qed tipproduċi kollox ġol-Indja, qed tipproduċi Ċina. kollox ċina, allura x'ġara? L-Unjoni Ewropea waħedha l-awtonomija tagħha ma baqgħetx awtonoma. Għaliex? Għax hija Hawnhekk ħammalu fuq il-prodott domestiku. u tgħidli għaliex qed tgħidha inti din. Qed ngħidha minħabba l-fatt għax meta l-Unjoni Ewropea kien ħareġ rapport fuq dak li qiegħed jiġri fuq il-Musulmani ġewwa ċ-Ċina fuq l-Ujgur li kienu qed isiru xi violations fuq human rights u ma jistgħux jipprattikaw il-fidi tagħhom u whatever. U l-bira ħareġ rapport vera xokkanti tal-BBC ta' xi qed jagħmluhom u nissuġġerixxi li qed jarawna nies jaraw x'inhuwa. L-Unjoni Ewropea kienet ħarġet sanzjonijiet, mhux sanzjonijiet saħħithom, kienet ħarġet qishom miżuri restrittivi fuq xi entitajiet Ċiniżi li kienu konnessi ma' dawn. U ma' xi individwi. X'ġara? Iċ-Ċina irritaljat. Iċ-Ċina rritaljat u ssanzjonat lura il-kumitat tagħna li l-inklużi kont sanzjonat nasibtu iċ-Ċina, Hong Kong u Macau. Inkluż il-familjari tiegħi u ma nistgħux nagħmlu business. Infatti kelli intervista ma' ġurnal barrani u għatilhom isma' ma kont sorpriża x'għamluha wkoll lill-Foreign Minister tal-Amerika ta' dak iż-żmien lil Mike Pompeo. Illi rid meta għamluhom is-sanzjonijiet issanzjonawhom lura. X'ġara? Ftit wara bda Xi Jinping ta' Ċina għamel restrizzjonijiet fuq il-businesses ta' Ċina rid ikun jaf il-liċenzji kemm huma u kollox. Ġara, ovvjament, peress li għamel dal-affarijiet, kellek il-kwistjoni ta' dewmien. Għax inti għandek il-businesses għandek dewmien fix-shipping, dewmien fil-liċenzji, x'ġara? Dak id-dewmien beda jwassal għal kosts ta' prezzijiet, tal-insurance, magħhom kien hemm il-pandemija. Fil-pandemija kien hemm id-dewmien għax imbagħad xi mreġgħina ftaħna, issa ma konniex lesti, kien hemm stok tad-demand ta' qabel inħela, allura x'imdew jerġgħu jipproduċu ma kienx hemm, allura kapild bil-gwerra, il-prezzijiet kienu qed jolew minħabba l-cost tas-shipping. Mbagħad kien dak il-problema tal-Evergreen u kien hemm shipping delays enormi. Mbagħad kapild bil-gwerra, b'dik l-inflazzjoni, inħobb problema kbira anki fuq affarijiet tal-gvern biex jidħol jissussidja. U l-gvern qed jissussidja bħalissa il-fuel, qed jissussidja l-qmugħ. Allura biex inti tissussidja dak kollu, ovvjament tittamel redeployments u re-engineering tal-budget lines tiegħek. Fis-sens li jekk għandek pereżempju xi proġetti kapitali, tista' tgħid isma' l-leġislatur għandek 5 snin. Tista' tagħmilhom pereżempju ftit wara. Ma tagħmilx proġetti kapitali li qed joħolqu ix-xogħol tal-investiment privat, il-nefqa tal-gvern li tmur b'mod li hija produttiva u wkoll il-konsum. Għax kif bdejt nispjega qabel li dak il-konsum tal-Keynesian economics jekk tistimulah ħadd tkabbar l-ekonomija. Allura qisu il-gvern irid jagħmel b'mod intelligenti illi il-flus illi kif qed jintefqu anki l-ispiża rikurrenti tiegħu irid jagħmilha b'tali mod illi ikun jista' jissostni at least jikkuxinja l-problema tal-inflazzjoni bħalissa. Issa, inti se qed tagħti l-importanza il-prodott domestiku ma fuq bażi tal-Unjoni Ewropea kollha. Ġifieri kemm importanti naħseb li l-Unjoni Ewropea tibda tagħmel u il-fabbriki tagħha u tagħmel l-oġġett domestiku ngħidulek fih dan l-Unjoni Ewropea. Infatti tinqata' ftit. Qedlek infatti il-Franċiżi bħalissa Franza għaddejja bil-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. U dawn il-Franċiżi ilhom ħafna jippuxjaw fuqha. U huma qed jippuxjaw fuqha li jkun hemm awtonomija strateġika f'sens li fejtlu affarijiet ta' procurement fuq affarijiet ta' teknoloġija fuq affarijiet ta' difiża bdew jissuġġerixxu li ikun hemm l-awtonomija ta' l-Unjoni Ewropea biex l-Unjoni Ewropea ma tkunx dipendenti fuq il-pajjiżi kollha tal-qegħdin tal-Asja. Għax ovvjament kif għadlek indunaw
mill-kwistjoni Ekku. kollha tal-pandemija li Issa hawnhekk ħaniġi kellna problema. għal-għada ta' Malta ħanidu hekk. Malta għandna problema aħna għax aħna nimportaw tista' tgħid fil-maġġoranza ħanidu hekk u l-prodott domestiku tagħna flok qegħdin nibżgħu għalih. Qegħdin kważi inkisruh ħanidu hekk. Pereżempju l-bidja li ħafna importanti. M'għandniex aħna nieħdu ssib il-prodott domestiku ngabruh anke bħala pajjiż mhux biss l-Unjoni Ewropea dana niftakru forsi politika antika ta' Mintoff ħanidu hekk li kważi da irid kważi jsir kollox Malta. Bit-televisions, biċ-ċokolata, kollox. Però naħseb illum kieku il-politika kienet tkun interessanti ħafna fil-konċett Ewropej kollu ħanidu hekk, mhux biss Malta. Ara, il-kwistjoni kollha illi ġo l-Unjoni Ewropea ħafna mill-prodotti jsiru, pereżempju mill-prodotti tal-ġobnijiet, il-prodotti agrikoli, jsiru ħafna fl-Unjoni Ewropea. Aħna l-problema li għandna bħala pajjiż impossibbli li tipproduċi 100% eżatt. dak kollu għal mod domestiku, għax bil-fors tipproduċi b'mod lokali, allura inti Tajt ftit. Mela kien għata xi ftit l-internet. Biħet jinsema xek. Tismana Clint? Hello? All right, Alright. it's all right. Mela ħarbitxa ma smajlikx. It's all right. qed It's all right. tisimgħuni. Okay. Li qed ngħidilkom huwa li pereżempju ma tistax tipproduċi kollox Malta, allura bil-forsi timporta l-affarijiet. Kwistjoni kollha hi li l-bidja Maltija l-problema hi li meta qed tiġi biex tikkompeti il-prodott Malti qed jispiċċa jkun ovvjament ogħla minn dak Ewropew. Ovvjament anki jekk il-prodott Malti huwa wieħed mill-itjeb prodotti. Jiġifieri l-bdiewa tagħna Ekku, ibatu però biex qabel jipproduċu kellna għalaw il-flus. taxxa li Malta se tagħmel għax kienet biex l-Unjoni Ewropea biex tipproteġi il-prodott domestiku issa dik tifnija bħala pajjiż għax ġejna parti mill-Ewropa. Dik ma tistax tagħmel allum Ekku. hija Ma tista' diffiċli biex tagħmel tagħmel. l-Ewropa Hija diffiċli. għal forsi oġġett li ġej minn barra l-Ewropa. L-Ewropa għandha dak it-tip ta' Għandha? protectionism ta'. Infatti l-Ewropa tissussidja ħafna, għandha ħafna flus allokati għall-agrikoltura. Jiena qatt ma qbilta mas-sistema mal-politika tal-agrikoltura ta' kif kienet titħaddem tal-EU għax ħafna mill-affarijiet kienu jiġu wasted. Ġifieri kellhom il-Common Agricultural Policy li ma konx naqbel magħha għax kienet b'mod illi jinħlew ħafna prodotti jiġu completely Għadal anka wasted. ngħidu hekk il-qamħ, Malta tista' tipproduċi ammont ta' qamħ tajjeb għall-ħobs, jiġifieri u dan għalmenu inaqqas ftit mill-importazzjoni ħa ngħidu hekk li kieku il-gvern forsi. Il-problema hi li diffiċli inti tipproduċi dak 100% il-livell. Imma jekk tipproduċi 10% kun diġà ma nafx kemm ta' ġifieri qed titfara fl-arja ma Ifhem, diffiċli ħafna Mario li inti tipproduċi dak it-tip ta' x'ismu. qed tinqatak Spera mhux bintana. inqata. Mela, Alright. inqata hawnhekk. All right. Okay. Nqata xi ftit Ħarġajt naħseb ħarti, all right. l-internet hawnhekk. Ejwa, bżax ma jimpurtax. Kont qed tgħid diffiċli biex tipproduċi. Imma diffiċli biex tipproduċi dak kollu. Huwa naqra diffiċli. Ma biex mhux tipproduċi dak ngħidu kollu. hekk mhux taqxejn assorbanti inti għandek 5%, 10%. Malta kienet tipproduċi, kien hemm żminijiet fl-antik li Malta kienet tbieħ il-pajjiżi barranin. Ġifieri kien hemm u tagħmel Imma- ħażna. Trid ukoll il-ħażna, trid ukoll ġifieri mhix. Kenna ħażna Malta, Ġifieri kellna ħażna il- ġifieri fl-antik, konna iktar Ja. equipped mill qegħdin issa.
Imma more than anything inti tibda taraħħa l-problema għax il-kwistjoni kollha hija din, Mario, inti l-inflazzjoni ġejja mill-problema li għandek nuqqas ta' supply għall-ikel. Ġifieri anki jekk jippruvaw jikkontrollaw l-inflazzjoni min-naħa tal-Banek Ċentrali Ewropew jew il-Bank Ċentrali Federali tal-Amerika jew il-Bank of England sempliċement billi jollu l-interessi mhux se jsolvu l-problema. Għalxiex? Għax inti billi tolli l-interessi terġa' qed toqtol l-investiment privat, għax jekk inti qed tissellef biex tagħmel l-investiment, ovvjament dak l-investiment biex tagħmlu ħajġi kola jekk inti jollejt l-interessi. Allura ma tagħmilx sens illi inti tolli l-interessi, allura l-problema qiegħda fis-supply. Is-supply illi jridu jipproduċu aktar jew jagħmlu l-unblocking ta' dak il-ħażniet li hemm pereżempju fl-ibħra in-naħa tal-Ukrajina fejn naħa ta' Odessa u naħa ta' Mariupol, għax ovvjament huma tefgħu mines hemmhekk biex il-vessels Russi ma jidħlux ġol portijiet tagħhom, ġifieri vessels militari, ħallek jidħlu jisplodew. Allura b'dak il-mod inti jekk għamilt il-mines għal-vapuri Russi militari biex ma jidħlux, il-merkanzija ma tistax toħroġ għax jekk jiltaqgħu waħda ħajsploduhom ukoll. Allura x'spiċċaw daw għandhom ħafna stok ħażna ġol Ukrajina. Il-ħażna l-ġdida ma jistgħux jaqtawha biex jaħżnuha u jaħżnuha biex jesportawha, allura għandek problema illi l-prezzijiet qed jisplodew fuq l-affarijiet bażiċi u jien nemmen li din hija biss l-inflazzjoni, l-expectations tal-inflation, ġifieri għadha ma ġietx realizzata b'mod reali il-kost tagħha, għax dik dejjem għandek time lags li jdumu biex tiġi assorbita u tara kemm verament qiegħda tiswa. Ħandumu ovvjament din issa kemm niġu ftana ma nafux kemm. Jiena naħseb sentejn jien qed nassumi naħseb, ma nafx. Kont kemm iddum il-gwerra. Jekk il-gwerra jtawwala għandek ħafna pajjiżi, pereżempju anke pajjiżi Ewropej, li jista' jkun ikollhom problema ta' riċessjoni. Ġifieri jkollhom bżonn. Infatti kien hemm diversi CEOs ta' diversi kumpaniji fl-Ewropa li qed iħabbru riċessjoni propju għas-sena d-dieħla l-aħħar tagħha anke il-Bank Deutsche Bank fl-Amerika qed iħabbar ukoll l-istess ħaġa li ħajkun hemm riċessjoni s-sena d-dieħla fl-aħħar tagħha u f'nofshom dak qed jgħidu li hemm bħalissa ħafna cash fl-idejn. Din ma nifhem jien, hemm għandek ħafna cash fl-idejn forsi tispjega inti kif taħdem. Ngħidlek xi ġielek Mario, din hemm equation. Tajjeb, ġifieri din hemm equation fl-ekonomija illi ħanispjegaħilek money velocity equals price times income. Issa, jekk inti olewlek il-prezzijiet mhux trid iktar flus fl-idej biex tixtri l-affarijiet tiegħek. Issa, jekk issa x'qed jikkawża dik issa. Jekk inti il-prezzijiet qed jolew minn barra, inti trid iktar flus f'idej. Issa jekk il-prezzijiet qed jolew b'rata maġla, x'se jiġrilek? Jekk qed jolew b'rata maġla, trid iktar veloċità. Jiġifieri l-flus ħajibdlu l-idej iktar malajr. Allura se jiġrilek inti. Inti għandek il-veloċità tal-flus qed jibdlu l-idej iktar malajr minħabba l-fatt li inti jekk il-prezzijiet qed jolew trid iktar flus. Plus illi inti trid iktar flus fl-idej biex inti tixtri l-affarijiet. Allura x'qed jikkawżalek? Isek tidħol f'cycle illi il-veloċità plus il-flus illi trid qed jista' jkun li wkoll u mbagħad jibdew jerġgħu apparti li qed jolew il-prezzijiet b'mod mis-supply tibda tola l-prezz ukoll minnaħa tad-demand minħabba il-flus. Jiġifieri għalhekk hemm ħafna cash. Issa jekk hemm ħafna cash fl-idej imma hemm stock pereżempju ġol banek ta' depositi minħabba l-fatt illi pereżempju in-nies iżommu anki precautionary money u transactory money u din ġew morru lura għal-Keynes illi għandek il-liquidity preference theory, teorija tal-likwidità, illi n-nies iżommu flus biex jagħmlu transactions, iżommu flus b'mod ta' prekawzjoni, just in case ikollok gwerra u l-affarijiet hekk, u għandek il-flus li jżommu biex ikunu tip ta' investimenti li jaqilgħu il-flus minnu. Issa, meta għandek dawn il-problemi, għaliex jagħmlu l-investimenti, jżommu ħafna likwidità biex jekk ikollok bżonn il-flus, inti tonfoqhom. U di li qed jiġri għandek ħafna stock
għandek ħafna flus u cash fl-idej li qed jinbidlu minħabba biex iżżomm ukoll, ġifieri mhux qed nitkellmu Malta, x'Malta għandha l-inqas rata ta' inflazzjoni u ħajkollha l-inqas rata ta' inflazzjoni kif inhu previst anke mill-Spring Economic Forecast tal-Unjoni Ewropea. Ħatkun it-tieni l-inqas 4 point xi ħaġa. Issa, meta taqgħod tara kif splodew il-prezzijiet, pereżempju tal-enerġija, f'Malta qiegħed 0 u fl-Olanda qiegħed 70%. Spara, għax mhux qed jidħol jissussidjah il-gvern u mhux qed jagħmel m'għandux pjan u hemm ħafna mill-pajjiżi wkoll huma dipendenti on Russian gas. Ġifieri l-Unjoni Ewropea dik li qed titlob illi isma' ejja ninqatgħu minn id-dipendenza kollha minn dal-pajjiżi ċ-Ċina u r-Russja, iridu jaġlu wkoll il-deal li tissejjaħ il-Green Deal biex jilħqu renewables, pereżempju jibdew jipproduċu bir-renewables, u wkoll jaġlu l-proċess ta' research fuq il-hydrogen li huwa tip ta' fuel li għandek ħafna minnu fid-dinja x'huwa jsir mill-oxygen, ġifieri da jaqsmu l-molecules biex niftehmu. Allura jridu jibnu u ma jħammitx, allura jridu jibnu li jkollok kontinent illi ma jkollux daqshekk emissjonijiet. U issa ħadu l-opportunità ħadfuha biex jaġlu dak il-proċess saħansitra taw il-flus għar-riċerka wkoll mal-Amerikani biex dak il-proċess jaġluh. Ħalli jibdew jipproduċu wkoll l-affarijiet kollha anke l-fuels bil-hydrogen. Ma taħsebx li wasal iż-żmien nerġgħu morru n-nuklear? Il-nuklear għandhom, pereżempju l-Ewropa għandha nuklear, għandha xi terz tal-enerġija tagħha bin-nuklear. U funnily enough, il-nuklear jiġi mir-Russja. U biex il-nuklear ittieħ inti tfornih, inti n-nuklear, pereżempju, għandek bżonn l-uranju. Issa, biex inti jkollok l-uranju, biex inti mhux taqbad tagħmel estrazzjoni tal-uranju battu ġol-Ewropa u qed taħdmu l-power station, dak hemm proċess enormi, hemm industrija sħiħa biex tagħmlu, dak isir bil-uranju u biex tħaddem power station isir b'enrichment jgħidulu, irid ikollok industrija teknoloġika li tagħmel enrichment ta' dak l-uranju biex imbagħad inti tesportah biex tuża l-power station bl-uranju bin-nukleari ġol pajjiżi li jipproduċuh. Issa, funnily enough fir-Russja għandha stokk enormi u industrija tal-uranju u tal-enrichment. U bħala il-Kazakistan li nfakkar ukoll li Russja għandha il-forzi tal-Kazakistan għandha stronghold fuqhom. U hemm ukoll pereżempju l-industrija b'saħħitha ħafna li tproduċi l-uranju u l-enrichment aktar mill-uranju. U għal-Iran, illi l-Amerika tifet sanzjonijiet fuq u ħabba l-enrichment tiegħu li bdew iżiduh. U l-Ewropej kienu ħolqu dak id-dil ta' paċi 2015, sawa? Jissejjaħ JCPOA. Qatt ma rridu jiġġieldu magħhom biex iżommu dak il-ftehim biex ikollhom aċċess għaċ-checks biex iżobbuhom hekk-checks. U li Iżrael qalet diġà li probabbli ħadd attakka u kien hemm ukoll xi manuvri issa mal-Amerikani ta' refueling tal-aeroplani biex jekk ifettulhom dawn. L-Iżrael dejjem ta' importanza gra s-security tagħha xi hemm dawn. Ovvjament pajjiżi li għandhom l-interessi. Jiġifieri Mario, x'inhu hija minn dik kwestjoni kollha? Kwestjoni kollha hija minnha din u forsi ma noħodlok aktar ħin nagħlqu fuqha wkoll. M'għandekx Ekku, bat il-kassra narġa' nagħmlu xi għax dan tant huwa kumpless da topic li anke tagħmel satejt parla ma tistieqa. Il-kwistjoni kollha hija waħda Mario, aħna ngħixu ġovekjum. Aħna parti mid-dinja, hemm il-kwistjonijiet kollha għaddejjin jekk il-pandemija ħatolqotna, jekk il-gwerra b'mod jew ieħor ħatolqotna minħabba inflazzjoni u affarijiet oħra. L-importanti huwa waħda illi meta aħna nagħmlu ċertu miżuri anke bħala pajjiż, dawn il-miżuri jkunu qed jilħqu u jien appellajt ukoll, mhux b'mod lokali, ġifieri qed ngħidu anke fl-Unjoni Ewropea, illi ikun hemm il-flessibilità min-naħa tal-Unjoni Ewropea, tagħti il-flessibilità l-gvernijiet Maltin u l-gvernijiet Ewropej, speċjalment dawk li qegħdin fil-Munita Ewro, illi jkunu jistgħu jekk għandhom il-flessibilità biex jagħmlu xi ftit deficit u jistgħu jonfqu iktar, dak il-flus jilħqu dik il-faxxa tas-soċjetà, l-20% tas-soċjetà li tiflaħ lanqas. Pereżempju qegħdin nitkellmu pensjonanti biex inti ma nies ma jmorrux fil-poverty, ma jmorrux fil-faqar. Allura inti dawk in-nies
tkun tista' iżommhom fil-wiċċ meta t-sagam jaddi dal-lawċ u l-mewġ kollu. Ovvjament Keynes anke l-elementi tiegħu kienu soċjalisti ġifieri jiena nitkellem b'mod Ekku. social liberal. Ndoraj. U nibqgħu għaddejjin Naħseb hawn biex naqbel in-nies miegħek jiġifieri perfettament. nibqgħu għaddejjin b'mod li n-nies għall-inqas ikunu jistgħu iżommu l-impjiegi, Ekku. ikun hemm ix-xogħol għaddej, in-nies ikunu jistgħu ikollhom nittama l-ħobża ta' kuljum għalkemm qiegħda togħla ħabba l-fuq u jibqgħu għaddejjin li l-isma' l-impatt ma jkunx daqshekk qawwi. Jien nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lilek u l-Sinjura Rita ta' din l-istedina li hija verament apprezzata u napprezza li qed tagħtu spazju wkoll nies oħra biex isemmaw leħinhom u li huwa tajjeb ukoll għax hija parti mid-democratic structures tal-free speech ukoll tal-Unjoni Ewropea. Nawguralkom ħafna suċċessi fil-proġett tagħkom. Rajt ukoll anke xi artikli li spiċċajt ukoll naqrom jiena, ġifieri ħadd pjaċir naqrom. U jekk inkun nista' nagħtikom aktar kontribut. Grazzi ħafna nilqaħħa l-istedina u nixtieq ngħidilkom ntikom inkoraġġiment għax jiena minn dak li kienu ukoll xerejlu bdejt nispjega fuq il-gwerra, spiċċajt ukoll kelli ħafna engagements man-nies u qatt ma realizzajt biex jiena kont nibżgħu niddeq mill-kamera u mill-mikrofon. Illi ħanidra nispiċċa nitkellem anke man-nies. Però grazzi ħafna. Aħna segwejnik jiġifieri bil-bidu kważi x'ibdet titkellem u anke n-nies qed ngħidu n-nies li għandek ukoll paġna fuq Facebook u jitlu fija u jagħmlu like u jaraw l-argumenti li qed iġib inti. Segwejtek matul il-programmi anke fuq ix-xandir ġifieri u nista' ngħid li qbilt ma' ħafna mill-argumenti li ġibt ġifieri u huma argumenti raġunati ħafna fis-sens li wieħed jista' jifhem u anke kif spjegajt llum speċi il-cash fl-idejn xi tfisser u l-velocity u hekk biex dana mhux kulħadd jista' jifhem u ma ngħidu kif inhi. U jiena onestament jekk ma tkunx tifhem fl-ekonomija u fil-finanzi tismagħhom taqrom u tgħid imma dix xi tfisser. Nittama li kont ta' kontribut għal ftit kemm huwa ftit. U forsi nagħmlu xi programmi oħrajn minna fil-ġimgħat li ġej. Bil-qalb kollha. Nilqahom bil-qalb kollha. Grazzi ħafna Mario. Grazzi. U sellmilkom u grazzi ħafna. Grazzi, nsellmulek. Grazzi ħafna. Mela. Kenna programm. Kenna programm tajjeb naħseb li ħafna. Il-punti kienu interessanti smi veru. Il-majk għamlaq xejn qrib tiegħek għax. Mela, xin qatt kwieta nisma'. Ma għamlaq xejn qrib tiegħek ħallik jisimgħu n-nies. Programm interessanti jew. Le kien hemm diskussjoni interessanti. Ifimni ħarġet xi informazzjoni wkoll tista' tgħid li jiena ma kontx naf biha lanqas tajjeb li wieħed ikollu din l-informazzjoni biex dak ikun jaf x'inhu għaddej għaliex ma tantx tismagħhom. Kapaċi ħafna f'xogħlu jidher ġifieri li intis ħafna fil-materja ġifieri u kelli xi domandi oħrajn ma taqsu. Le anke jiena ma mbagħad darba oħra ovvjament għax kien impenjat ukoll minn naħa tiegħu u l-ħin huwa dak li hu ma għall-inqas ħadna idea. Però ħafna x'istaqsi għax tina tidħol finanzi u ekonomija u gwerra, ġifieri topics. Naħseb bħalissa huwa l-hot issue li għaddej. Ekku, ġifieri ħana mad-dinja. Żgur fil-ġranet u xhur li ġej ħana naraw inflazzjoni naħseb li żdied għax ġifieri qed tidher ċara. Eżattu. U anke din li qed jispjega biex niftehmu għax kienet with a purpose bħalissa. Deficit with a purpose. Deficit with a purpose, ġifieri naħseb interessanti ħafna li inti tagħmel id-deficit bħalissa għax għandek purpose. Jiena li tbeżżani xi ħaġa bħal din biex inkun onesta, ġifieri mbagħad tittara minnaħax dan deficit u dak li hu xi darba titħallsu, kif ħatħallsu, jekk tasalx biex tħallsu pereżempju x'jiġi jekk ma tasalx. Però anke spjega l-fatt li għandek 60%. Ekku. Spjeċi xi darba, ġifieri u Malta ħadkun it-tieni inqas pajjiż. Għall-inqas. Ġifieri Good news. Ġifieri le, ma naħseb jiena
ma nafx ġifieri tidqider li qegħdin mixin tajb, però kemm huwa importanti mbagħad ħareġ il-punt li l-Ewropa jkollha politika li tagħmel il-prodott domestiku. Tagħha ngħidu hekk il-prodott li tiġi awtonoma, ġifieri titmexxa fiha nnifisha mhux pereżempju jien qed nagħmel karozza u l-parts li tagħmelhom iċ-Ċina u mbagħad tiddependi jekk jalaq lil port ta' Shanghai. Pereżempju, nistax nagħmel il-karozzi. Jiena taf kif inhi l-opinjoni tiegħi fuq l-Ewropa jfimni li tidħol ikun hemm ċertu issa dik li ġifri jekk aħna parti mill-Unjoni Ewropea u jkun hemm dak iċ-ċertu intħil għaliex aħna tinsiex qabel ma dħalna fl-Unjoni Ewropea kellna dialogi tajbin ma' pajjiżi oħra bħaċ-Ċina bħal Libja ġifri aħna dejjem kellna dak id-dialogu tajjeb tista' tgħid mal-pajjiżi kollha. Però jiena fimni nieħu ħaġa aktar fuq jekk inti issa qed blokk Ewropej u inti għandek il-membri kollha tajjeb u għandek il-ftehim magħhom u inti issa għandek m'għandekx taxxa fuq il-prodotti tagħhom, eċċetera. Ew se timporta mingħajr xkiela dan huwa da beda bħala suq komuni. Tajjeb inti trid tara illi tas-suq jista' jbih kollox għandu fi kliem terminoloġija forsi iktar sempliċi u jibni kollox u jagħmel minn kollox. Issa orajt ċertu kif qed nispjegaw illi d-dinja kien tagħmel l-uranju biex tagħmel iktar nuklear trid mir-Russja. Ġifieri hemmhekk tiġi kif nista' nibni power stations nukleari meta jiena rrid l-uranju mir-Russja. Ġifieri xorta waħda ħniddependi minn Russja pereżempju, ġifieri. Fil-verità m'hemm xejn ħażin li tiddependi mir-Russja għaliex aħna m'għandniex naqsmu ma' kwistjoni dik il-problema li qed tinħoloq. Ma kemm hu tajjeb illi ikonna politika fejn nġibu l-paċi, mhux iġibu l-firda, ġifieri il-politika Ewropea tiġi bbażata fuq li nġibu l-paċi. Tifhem ġifieri bħalissa ma nafx kif insisti. Ma tantx tidher li qed iġib il-paċi għaliex rajna wkoll l-Assemblea tal-World Health Assembly li kellna fil-23 ta' Mejju fejn daw ġifieri għamlu proposta fejn il-pajjiżi ovvjament inkluż Malta li fejn tidħol il-Federazzjoni Russa ma jkunx hemm kuntatti u ma jkunx hemm negozjat ma' dawn il-pajjiżi ma' Russja ġifieri jiena billi ddaħħal pajjiżi oħrajn u tkompli tippuxxa biex toħloq dawn is-sanzjonijiet fuq ir-Russja u jeħlu wkoll pajjiżi bħal Malta fosthom Malta li fl-aħħar mill-aħħar qed imbagħtu aħna intortament. Tifhem dik jiena ma hija parti mill-blokk issa ġifieri ma x'għandix. Dik il-problema għax il-blokk u kif inhu huwa dak li jiddettaw u dak li jgħidu jiena dik ma toġobniex għax imbagħad inti ma tibqax indipendenti. Issa qegħdin ġifieri l-indipendenza issa tlifnija ġifieri ma sax tmur lura u toħroġ il-pajjiż mill-Ewropea żgur li ma tistax. Ġifieri inti taċċetta li wieħed jagħmel il-trattati f'ismek mingħajr inti ma tkun taf? Le, ma taċċettax, imma jidher illi jekk il-blokk Ewropej fil-maġġoranza tiegħu jiddeċiedi li għandha ssir din inti jkollok taċċetta wkoll din Le, ma naqbilx miegħek. Ma x'tagħmel? Mhux ikollok taċċetta ma tarax. Ma x'tagħmel? Tittara x'ikun għandej u tittara jkun hemm diskussjonijiet bejn il-membri parlamentari pereżempju fejn aħna mhux qed naraw dialogu u anke mal-pubbliku, il-pubbliku in ġenerali fejn jaqsam l-opinjonijiet tiegħu ikun infurmat ukoll b'daw l-affarijiet li jkunu għaddejjin, kuntratti li jiġu firmati f'isem il-poplu Malti, jiena dik nibqa' nisħaq u nibqa' ngħid fuqha ġifieri li għalkemm tagħmel parti mill-blokka li qed issemmi inti l-blokka tkun responsabbli biżżejjed biex tara li ma ddaħħalx problemi f'pajjiżi li m'għandhomx jaqsmu xejn fl-aħħar mill-aħħar. Għax biex taqbes għal pajjiż u mbagħad ikollok 20 pajjiż ieħor li qed ibagħtu ċirkostanzi minħabba pajjiż wieħed, trid issib is-soluzzjoni. Is-soluzzjoni kif qed tgħid tajjeb jekk inti tippromowtja il-paċi ma tkomplix tingoraġġixxi pereżempju biex jitlu l-armamenti u biex tkompli tenforza tagħmel sanzjonijiet għaliex dawn qed naraw li mhumiex qed jaħdmu. Fl-aħħar mill-aħħar l-Unjoni Ewropea fil-fatt għamlet pass lura u aċċettat il-Ġermanja u l-Italja li jistgħu jixtru wkoll iż-żejt u l-fuel min-naħa tar-Russja. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar xorta kellha tagħmel U-turn imma sakemm wasal dak il-U-turn laħqu għax inti tinsiex issa tasal ix-xitwa pajjiżi mhux bħal Malta, pajjiżi bħal Ġermanja fejn jkollhom il-kesħa daw iridu jaħżnu ħażna mhux ħażin qed jiddependu mill-każ, ġifieri dak inkollu żmien mitluf tista' tgħid biex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar l-Unjoni Ewropea reġgħet għamlet dak il-pass lura u rġajna ġejna. Huwa tajjeb li l-Ewropa tiġi awtonoma u din hija naħseb jien l-iktar ħaġa
li l-Ewropa għandha tifoka fuqha u bħalma qed jgħid hemm xi assembleja u x'hekk. L-assembleja ifimni dwar dan ukoll. Ġifieri jiena naqbel li anke bħala pajjiż, ġifieri mhux ħaniġu ovvjament għax huwa diffiċli, imma wkoll kemm jista' jkun niġi autonomni forsi jiena forsi fl-ikel u forsi xi ftit ninkoraġixxu s-settur eżempju jiena kieku l-bjedja u r-raħala pereżempju ħalli jkollna l-produzzjoni tagħna kemm tal-laħam u kemm tal-ħaxix ħanejdu hekk u anke pereżempju ħalli xi fimni kulħadd pereżempju l-LEI ma ħallihomx vojta u proprju l-LEI nara kif nagħmel u proprju l-LEI jridu bil-fors jikollhom xi ħaġa jinnaf jekk hux qamħ, jekk hux silla, jekk hux bażiċi dawn ġifieri jagħmluhom kulħadd, però mbagħad ovvjament il-gvern forsi jista' diġà jidhirli qed joħroġ xi flus m'iniex fiċ-ċerdin għal min jagħmlu l-qamħ u hekk, però m'iniex fiċ-ċerdin xi ħadd. Il-gvern jista' jkun li qed joħroġ, però tinsiex jkun hemm imbagħad hemm il-fondi min-naħa tal-Unjoni Ewropea. U meta jkun hemm il-fondi ħerġin min-naħa tal-Unjoni Ewropea, ovvjament din ħatorbtu ċertu regolamenti min-naħa tagħha. Hemm l-prodott domestiku li bżgħu għalih għax qed naraw propju dak li qed jiġri. Ġifieri qed jiġri. Issa anke l-Ewropa qed tgħid ejja nkunu autonomi, ġifieri din il-politika ngħidu hekk ta' Mintoff. Għax Mintoff kien dik il-politika ngħidu hekk tas-70s illi isma' nagħmlu kollox hawn. Jista' jkun kollox, ġifieri mill-ċokkolata bit-televisions dak iż-żmien, ġifieri kellna s-Sielikom, tifhem ċokkolati deżerta u x'nafin. Kien nikkritikaw il-Mintoff propju għax kienu jgħidulu biġi ma ddaħħax dik it-tip ta' ċokkolata pereżempju, jew dik it-tip ta' ċokkolata forsi llum dik hija politika antika però. Le, dik il-politika qas kien għalina kienet taħdem, però ma kienx ħad tiġi aċċettata, speċjalment ħanerġa' nsemmi trattati li qed isiru fejn ukoll dawn qed jaqblu 194 pajjiż fejn għandek organizzazzjoni li titmexxi deċiżjonijiet tittoħodhom fuq pajjiżi anke fejn jidħol supplixximent tal-ikel pereżempju. Ekku. Ġifieri dan inti ma tistax jien ma nistax nifhem kif qed tgħid l-Unjoni Ewropea tgħid biex il-pajjiżi jkunu autonomi meta għandek trattati qegħdin hemmhekk li ġew iffirmati u li hemm minnhom ma trid jiġu ffirmati fejn inti qed titfa' inkarigu organizzazzjoni li hija l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa li taqa' taħt il-United Nations ukoll b'kollaborazzjoni magħha, però on top tkun l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa fejn din jiena qed niffollow qed insegwi ġifieri dak kollu li huwa għaddej fil-World Health Economic Forum u fil-World Health Assembly, id-diskussjoni għaddejjin ġifieri ġmielhom tista' tgħid u dejjem tasal l-istess konklużjoni li l-pajjiżi jaqblu li jkun hemm din l-organizzazzjoni on top fuq id-dinja li din mbagħad tiddeċidi dak li jsir minn ġewwa l-pajjiżi. Fil-każijiet li qed issemmi inti ġifieri billi jitħattu għal dak li jiġi implementat hemm baħar x'jaqsam ġifieri biex jiġi dak li jiġi implementat l-ewwel diskuss. X'jixtiequ huwa storja, fimt? U mbagħad l-implementat huwa storja. L-ewwel ikun hemm id-diskussjoni mbagħad però ma nistgħux ngħidu illi dak li qed jgħidu huma ħajġri. Laqqas fida wieħed x'inhu ma jgħidu. Issa x'ħajġri ma nafux, però qisu veru, qisu hawn din l-idea ħajdu hekk illi kien hemm organizzazzjonijiet illi jmexxu ħaneddu ċertu strutturi u dawn l-istrutturi jkunu madwar id-dinja kollha. Fil-fatt ġifieri anke kien hemm il-bira stess kien hemm il-Preparing for the Next Pandemic fejn kien hemm Bill Gates ukoll jitkellem miegħu kien hemm ukoll tal-Illumina, jiġifieri bdew jitkellmu fuq Artificial Intelligence fejn tintegra fejn wieħed anke bħala pajjiżi anke bħala produzzjoni tal-vaċċini pereżempju kien hemm pajjiżi sfortunatament ma kellhomx ekonomija b'saħħitha, pajjiżi fqar li daw spiċċaw mingħajr vaċċini u kien hemm problemi kbar fil-pajjiżi. Ġifieri huma qed iħarsu lejha b'dak il-mod ukoll fejn jekk inti ħadd tissupplixxi kullimkien l-istess. Però mbagħad inti apparti dik nerġa' mmur għal regolamenti li sabiex inti jkollok dak li inti trid ikun hemm dik ir-regola li trid timxi magħha. Hekk jidher li jixtiequ, issa naraw fejn ħajaslu. Ma nafux x'ħajjiġri u mhux ħajjiġri, issa naraw. Dana
trattat. Da, trattat ġifieri ħajibqa' dej b'diskussjonijiet li ħajġi finalizzat. Kemm tal-World Economic Forum u kemm tal-istess żmien ġifieri dawna. Però huma l-inkjati flimkien ġifieri huma bħala diskussjonijiet wieħed jista' jara li diskussjonijiet fil-fatt għaddejjin fuq dawn il-preparamenti għall-pandemija li jmiss miż-żewġ naħat fejn tidħol l-ekonomija, fejn tidħol il-gwerra tal-Ukrajna, fejn tidħol ġifieri dak kollu teknoloġija, ambjent. Ġifieri dawn it-tnejn dawn l-avvenimenti għaddejjin ġmielhom tista' tgħid ħajkunu fit-tmiem issa baqalhom xi 3 ijiem oħra. U mbagħad ovvjament id-diskussjonijiet ħajkomplu għaddejjin għaliex ħadd tiġi finalizzata fl-aħħar mill-aħħar fis-sena 2023. Eżatt, fadal sena oħra. Fadal, le, ġifieri huma fit-23 jiġi finalizzat min-naħa ta' trattat tal-Laqda Dinjija tas-Saħħa. Mbagħad fis-sena 25 mbagħad għandek pereżempju fejn tidħol ir-riġenerazzjoni tal-elettriku dik qiegħda sal-2030. Eżatt. Ġifieri hemm ħafna biex ninżlu għal zero emissions. Eżatt, dik tas-sena. Dawna kollha qed tissibuhom fuq PM News Malta titlu fil-website tagħna fejn dawn qed twassib li taħdu hekk fuq dan l-affarijiet għax bħalissa mitlufa naqan segwi x'inhu għaddejja kif qed tgħid inti. Eżatti, arawhom. F'daqqa ġifieri. Eżatti, arawhom għax huma interessanti medintukom l-news ġifieri kif inhi. Nindunaw għandna mill-algoritm l-nies propju ma tarawhomx dawn il-news ngħidu hekk għaliex ikun hemm ftit li propju jaqrawhom, però huwa importanti jikkonċernaw il-pajjiżna finalment. Fil-fatt kien hemm Fern jitkellem fit-23 ta' Mejju. Id-Deputat Prim Ministru jitkellem fejn tal-ispieċ tiegħu ġifieri. Kien hemm anke wkoll però ma stajtx insib ukoll Melena Dalli min-naħa tagħha wkoll tkellmet u għandha wkoll propju llum. Madni ma mortx nara, però llum propju tkellmet fuq din il-biċċa xogħol tal-equality pereżempju wkoll. Ġifieri għaddejjin daw jikkonċernaw il-pajjiż tagħna, ġifieri tajjeb li wieħed ikun jaf. Nisfortuna li l-medja ngħidu hekk naħseb aħna biss qed inġibu dawn il-news u l-pija l-medja l-oħra għaskas ġifieri. Ma rajt imkien jien ġifieri fuq l-ebda medja x'li fiċ-ċuċati ma jagħmlux monkeypox u da ċuċati. U veru ġifieri fil-verità mill-monkeypox u xil-madoffa u xi artikli oħra insomma ikunu dawn artikli ngħidhom jiena li qajmu daqsxejn fil-mument ikunu l-iktar artikli li jinqrab u aħna nindunaw ġifieri aħna naraw l-algorithms u nindunaw li l-artikli l-iktar lin-nies ikunu qegħdin jaraw. Però ġifieri tajjeb li taraw l-artikli li jkun fihom ċertu sustanza illi ħajaffettwawna ħajjitna kollha. Le, fil-fatt li semmejt tal-monkeypox. Iktar minn dawn tal-monkeypox l-4 ijiem u tispiċċa. Eżatt, dik semmet ukoll min-naħa tal-Laqda Dinjija tas-Saħħa wkoll ġiet semmew anke ovvjament iridu jirrapportaw min-naħa tagħhom rigward il-każijiet tal-monkeypox, però wieħed irid joqgħod attent meta jekk aħna nistgħu nserħu rasna li dan m'għandux ikun lok ta' allarm imma għandna nkunu kawteli u naraw eżattament l-andament ta' dak kollu li qed jiġri mhux nitfgħu isna kulħadd fuq il-monkeypox u għaddejjin u mbagħad affarijiet oħra ma nagħtux każ. Intu għadax l-importanza forse għandu program speċjali u suppost għan nitkellmu ma' Dr. Soder mhux illum ġifieri ġurnata oħra u jispjegana din il-monkeypox dina forsi ħafna alarm żejjed di mhix xi marda tittieħed ħanejdu hekk malajr suppost tal-mienu ħanejdu hekk u din għade ilha ġifieri teżisti mhux issa ġifieri ħarġet u issa kien hawn daqsxejn outbreak però kien hemm outbreak anke sentejn ilu l-Amerika u wafqet hemm. Ġifieri huwa mediċini hawn ukoll għalija ġifieri mhix mhux suppost tkun pandemija, mhux suppost tkun pandemija. Fil-fatt huma diġà qalu li mhijiex pandemija u mhix se tkun pandemija, ġifieri min-naħa tal-Laqda Dinjija tas-Saħħa min-naħa tal-WHO qalu ġifieri huma stess li din mhijiex se tkun pandemija. Ħallija li għandna ħafna ġliegħu tal-mewt li ħabru chickenpox
u jaħsbu monkeypox, ġifieri għodun attenti biex ma joqgħodux jimlew irjus in-nies u n-nies diġà ħarġu ħafna nies ħarġu minn pandemija u jgħodhom jibżgħu werri. Għadhom għaddejjin s'issa bil. U tarġa' ddaħħalhom f'oġġetti ieħor li tajjeb ħafna biża' żejjed u għal xejn. Mediċina hemm il-vaċċin, hemm ħafna affarijiet imma nispjaċi u hemm ħafna titkellem fuq dan l-affarijiet, però dak li tħadtu fuq ma' persuna ma ngħidu hekk adattata. Forsi naraw kux diġġem jew ġimgħa d-dieħla. Mela, allum naħseb nifqgħu. Mela l-telefonata li nġempillu. To be honest. Mix-xogħol, dan it-telefonata ma ngħid mix-xogħol. Mela, grazzi, nsellmulkom, aħna niltaqgħu magħkom. Sa naraw daqsxejn, suppost li 4 dejjem u forsi nagħmlu in between xi programm speċjali fuq il-modof ta' monkeypox, forsi nixtru xi kilo banana. Nsellmulkom u l-lejla tajba.